ta' tifla kollox hu possibbli jekk jittara għajnejha u timmaġina. Mill-għajnejn ta' tifla il-mama il-papa jagħmlu kollox tajjeb ibis tagħmel ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħar u l-ħarxi xaħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li id-dara ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla il-ħin huwa logħba jilagħbuha biss il-baħar. Mill-għajnejn ta' tifla tara l-pubi jqumu bil-lejl u jitkellmu bejniethom. Mill-għajnejn ta' tifla il-morru benna u l-ġamra ħamra u l-fjamma tisken meta tersta tleja għamlet ħażin. Kemm sabiħ dan isħaq jidir marriħ qed tara l-ibħra u l-bidin u l-kuntentizza kull imkien. Mill-għajnejn ta' tifla ħolma tista' sservi ftit rab maġiku l-fantazija. Mill-għajnejn ta' tifla il-qamar għandu barxu fejn biex jitbissem lura. Mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħar u l-ħaxi xaħdar u meta ma jkunx dak il-kulur id-dara ħażin. Kemm sabiħ dan isħaq jidir marriħ qed nara l-ibħra u l-bidien għax dik it-tifla. Għax tilla għanda taħħa mux